mqazza nisimgħu tkellimna llum fis-skiet. Il-kelma tiegħek tkun id-dawl li kaċċit l-għamijiet. Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżisħuti nixtieqilkom l-għodwa tajba, ejjew nitħejjew għal din l-Ewkaristija billi b'umiltà fi skitta qalbna nitolbu maħfra lil Mulej għal ħtijietna. Inti għaddejt minn fostna tagħmel il-ġid u tfarraġ u taħfer lil kulħadd Mulej ħniena. Int li ma tridx il-mewt tal-midneb imma li jindem u jgħix Kristu ħniena. Int li dejjem toffri lilek innifsek lill-Missier b'sagrifiċċju għal fidwa tagħna Mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin noffru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għal-ruħ oħtna Antonja Buttigieg. U llum il-ħames, eżisħuti niftakru li huwa l-jum li Ġesu tagħna żewġ sagramenti u xekk l-Ewkaristija, l-akbar sagrament li tiegħu ngħidulu grazzi mill-qalb u xekk dan id-don tal-għaġeb li m'hemmx prezzu u xekk eżisħuti. U tagħna wkoll is-saċerdozju, is-sagrament tal-Ordni Sagri, u għalhekk niftakru nitolbu għall-qdusija tas-saċerdoti, tal-reliġjużi u tal-missjonarji u nitolbu għal vokazzjonijiet. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox intfawwar tjubitek fuq dawk li jitolbuk u tagħtihom aktar milli jistħoqilhom, aktar milli huma stess jistgħu jixtiequ. Xerret fuqna l-ħniena tiegħek billi taħfrilna kull ma jbeżżana fil-kuxjenza tagħna u tagħtina dak li m'għandniex ħila nitolbuk b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Profeta Malakija. Ibsa għalija klimkom jgħid il-Mulej, imma intom tgħidu xedna kontrik. Intom tgħidu u għal xejn li taqdi lill-Alla u x'jiswa jekk ħarisna t-twissijiet tiegħu u jekk imxejna b'qalb imnikta quddiem il-Mulej tal-Eżerċti. Mela issa ħansejħulhom aħna ħinja lin-nies kburin, dawk kollha li jagħmlu l-ħażen, mhux biss imurilhom kollox bir-riżq, imma wkoll meta jġarbu lill-Alla jeħilsuha ħafif. Hekk qalu wieħed lill-ieħor dawk li jibżgħu mill-Mulej. U l-Mulej ta' widen u sama. U nkiteb quddiemu ktieb it-tifkiriet minħabba f'dawk li jibżgħu minnu u dawk li jafdaw f'ismu. U fil-jum imħejji minni jgħid il-Mulej tal-Eżerċti huma ikunu għalija teżor li ma bħalu u nadirhom kif raġel jader lill-ibnu li jaqdih. Imbagħad mill-ġdid tarfu tażlu bejn il-ġust u l-ħażin, bejn min jaqdi lill-Alla u min ma jaqdihx. Għaxara, jiġi l-jum jaqbad qisu forn u l-kburin kollha u dawk kollha li jagħmlu l-ħażen ikunu tiben u l-jum li ġej għad jaħraqhom, jgħid il-Mulej tal-Eżerċti, hekk li ma jħallilhom la erq u lanqas fera, imma għalikom li tibżgħu minn ismi titla' ix-xemx tal-ġustizzja. Il-kelma tal-Mulej. Ħieni l-bniedem li qiegħed fil-Mulej it-tama tiegħu. Ħieni l-bniedem li qiegħed fil-Mulej it-tama tiegħu. Ħieni l-bniedem li ma jimxix fuq il-pariri tal-ħżiena,
li ma jaqafx fi triq il-ħatjin, li ma joqgħodx fil-laqat taż-żebliħa, imma fil-liġi tal-mulej l-għaxqa tiegħu lejlu nar jaħseb fil-liġi tiegħu. Ħin il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. U bħal siġra mħawla ħdejn nix-xijat tal-ilma li tagħmel il-frott fi żmienha u l-weraq tagħha ma jitbielx u jirnexxi f'kull ma jagħmel. Ħin il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Mhux hekk il-ħżiena, mhux hekk, iżda huma bħal tibna li tajjara r-riħ. Għax it-triq it-tajbin il-mulej jafa, imma triq il-ħżiena tintemm fix-xejn. Bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Alleluja, alleluja, alleluja. Iftħilna qalbna mulej biex nifmu dak li kien jgħid ibnek. Alleluja. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu: wieħed minnkom ikollu ħabib li jiġih f'nofs tal-lejl u jgħidlu: ħabib, islifni 3 ħobżiet għax ġie għandi wieħed ħabib tiegħi mill-vjaġġ u m'għandix nagħtih. U l-ieħor wieġbu minn ġewwa u jgħidlu: iddejjaqnejx, issa l-bib magħluq u liedi qegħdin fis-sodda miegħi, ma nistax inqum nagħtik. Ngħidilkom jien li jekk ma jqumx jagħtih għax ħabib tiegħu, iqumu jagħtih kull ma jkollu bżonn minħabba l-wiċċ sfiq tiegħu. U jiena ngħidilkom, itolbu u jingħatalkom, fittxu u ssibu, ħabtu u jiftħulkom. Għax min jitlob jaqla, min ifittex isejb u min iħabbat jiftħulu. Minu dak il-missier fostkom li jekk ibnu jitolbu ħuta minflok ħuta jagħtih serb, inkella jekk jitolbu bajda jagħtih skorpjon? Ma li jekk intom nies ħżiena bħalkom tafu tagħtu lil uliedkom ħwejjeġ tajba, kemm aktar il-missier mismewiet jagħti spiritu qaddejs lil dawk li jitolbuhulu? Il-kelma tal-mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna nqogħdu ftit bil-qiegħda naqsam magħkom ħsieb qasir eżis ħutej. Forsi tidher kontradizzjoni jekk ngħidu li fi żmienna hawn kriżi ta' komunikazzjoni. Qegħdin ngħixu fl-era fejn suppost ivvintajna ħafna mezzi biex jgħinuna fil-komunikazzjoni tagħna. Il-telefon, il-mobile, il-lum mhux hekk, l-internet u 100,000 ħaġa oħra. Mhux hekk kollha suppost jgħinuna biex nikkomunikaw aħjar. Minkejja dan kollu, naħseb taqblu miegħi li ninsabu fi żmien fejn kultant ħafna nies jispiċċaw jgħixu taħt saqaf wieħed iżda huma frustieri, stranġieri għal xulxin. Għax il-komunikazzjoni mietet. Mhux hekk. Ħafna drabi ħsiebna fil-mobiles u ħsiebna f'ħafna affarijiet li suppost għenuna nikkomunikaw, però imblukkaw il-komunikazzjoni ta' bejnietna eżisħuti. U forsi l-iktar problema komuni li teżisti fid-djarna u fil-familji tagħna hija dejn li m'għadniex nikkomunikaw. Ma ċfadlilna ħin inwarbu d-distrazzjonijiet fosthom il-mobile, ngħidha kif inhi wkoll u x'hekk. Unpoġġu bil-qiegħda u niftħu qalbna u nitkellmu flimkien. Nisimgħu l xulxejn, nisktu u nkunu kapaċi ta' bil-ħaq nisimgħu lill persuna l-oħra titkellem eżis ħuti. Kemm importanti hekk li wieħed jiskot illum qiegħda fi kriżi kbira. Għax kulħadd ħsibu biex jgħid, jew kulħadd ħsibu fil-mobile, ninqatgħu fid-dinja tagħna u allura ħloqna bosta problemi. U ħafna drabi meta jiġri hekk il-problemi jibdew jiżdiedu eżis ħuti ta' fil-familji tagħna. Tgħiduli biex ġej illum x'għandu x'jaqsam dan kollu
mal-qari li smajna, mu speċjali mal-Vanġelu, għandu x'jaqsam ħafna. Għax il-Vanġelu qed ikellemna fuq il-komunikazzjoni ma' Alla, imma. Qegħdin ngħixu fi żmien ta' kriżi mhux biss fil-komunikazzjoni bejnietna, għax ħafna drabi kif għedna nkunu ngħixu flimkien f'taħt l-istess saqaf u ma nafux il-xulxejn. Ma nafx x'hemm f'qalb il-persuna li qiegħda tgħix miegħi, eżis ħutix il-komunikazzjoni mejta. L-enerġija ngħid hija kriżi kbira u hija problema serja. Għaliex? Għax l-ebda relazzjoni ma tista' tkampa mingħajr komunikazzjoni, mingħajr dialogu, eżis ħuti ta'. Femm m'hemmx komunikazzjoni jekk inti tħoss li l-persuna li tgħix magħha ma tafiex u ma tafekx. Hija problema serja ħafna. U l-istess fir-relazzjoni tagħna mal-Alla. Ġesu qed ikellimna fuq it-talb illum, it-talb x'inhu wara kollox? It-talb ifisser nikkomunika mal-Alla. Tista' timmaġina tnejn li jħobbu verament il-xulxin, żewġ ċarajjiet, żewġ namrati li verament iħobbu l-xulxin. Però qatt m'għandhom ħin jitkellmu flimkien, ma tagħmilx sens. Hekk ukoll ir-relazzjoni tagħna mal-eżis ħuti. Jekk m'hemmx komunikazzjoni soda, jekk m'hemmx talb sod, ir-relazzjoni tagħna mal-Alla hija biss formalità. Hija fi kriżi, jew hija mejta forsi wkoll. Mhux ta' bxejn San George Preka kien jgħid in-nisrani nifsu l-orazzjoni, it-talb. Nifsu l-orazzjoni kien jgħid San George Preka. Għaliex għax kif il-ġisem tagħna mingħajr nifsi mowt. Hekk ir-relazzjoni tagħna mal-Alla mingħajr talb bis-serjetà jmut. U eżis ħut it-talb mhux biss. Hekk kultant ninkwieta jien tisma' nies jitolbu tinduna li l-interess tagħhom huwa kemm jgħidu. Għandna lista ta' affarijiet li rridu ngħidu u rridu ngħiduhom. Imma qed nikkomunika mal-Alla. Verament qalbi miftuħa biex nitkellem ma' Alla missieri u nisma' x'għandu x'jgħidli. Pereżempju, persuna ta' talb, raġel jew mara ta' talb, huma persuni li jafu x'ħin għandhom jitkellmu jiftħu qalbhom mal-Alla, però jafu wkoll x'għandhom jisktu u jisimgħu dak li għandu jgħidilhom Alla. Dak huwa verament it-talb. Ma nitolbu x'hekk eżis ħuti nispiċċaw it-talb ikun biss obbligu ta' xi ħaġa li għandna ngħidu biex inserħu moħħna u qalbna, però m'hemmx relazzjoni fih. M'hemmx il-komunikazzjoni mal-Alla, u allura nispiċċaw nitilfu r-relazzjoni tagħna mal-Alla eżis ħuti ta', nitilfuha tort tagħna. Illum għandna bżonn nitolbu ħafna l-mulej u x'hekk. Fl-ewwel parti dik il-parabola li Ġesu semmielna qed jurina li fejn dawn it-tnejn min-nies wieħed qiegħed fis-sodda u ieħor jiġih il-ħabejb u murant dan li qiegħed fis-sodda jitolbu ħobża għax m'għandux x'jagħtihom jieklu u x'hekk. U jekk ma jridx jagħtih għax ħbieb tal-inqas jgħidilna jqum jagħtih biex jeħles minnu, biex jeħles mill-insistenza tiegħu. Itolbu jingħatalkom jgħidilna Ġesu, fittxu u ssibu, ħabtu jiftħulkom, għax min jitlob jaqla, min ifittex isejb u min ħabbat jiftħulu. Aħna dejjem naqilgħu dak li nitolbu, mhux dejjem. Allura Ġesu x'irid jgħidilna? Araw fl-aħħar, dan jispjegulna fl-aħħar. Mela jekk intom nies ħżiena bħalkom tafu tagħtu lil uliedkom ħwejjeġ tajba. Kemm aktar il-missier mismewiet jagħti spiritu qaddejs lil dawk li jitolbuhulu. Mela l-missier kien itolbu affarijiet materjali jista' jagħtihomna u jista' le. Ma jagħtihomniex imma dejjem għall-ġittana ta'. Aħna rridu nemmnu li meta nitolbu aħna nafu ftit x'għandna nitolbu, mhux hekk? Jiena ma nafx ta' bilħaq x'inhu l-ġid tiegħi. Jiena ftit naf dak li qed nitlob kif se jaffettwani, imma Alla jaf. Jiena rrid naċċetta li jien qiegħed quddiem xi ħadd li jaf kollox u jaf iktar minni x'inhu ta' bilħaq ta' ġiet għalija u x'hekk. Jaf iktar minni. Allura nitolbu l għandi nitolbu fl-aħħar ngħidu mulej jkun li tritent. Tafu x'jagħtina żgur il-mulej dan li qed jgħid hawnhekk għal spiritu qaddejs, kemm aktar il-missier mis-sema jagħti spiritu qaddejs lil dawk li jitolbulu. Minn hekk nitolbuh spiritu qaddejs. Kien nitolbuh jagħmilna nixbħu lil Ġesu. Kien nitolbuh nħallu l-ispiritu tal-Alla jaħdem fina u permezz tagħna
dik il-missier żgur li jagħtihilna. Mena kniet jien marit u nitolbu jfejjaqni, jista' jfejjaqni u jista' le. U x'hekk il-missier għax il-fejqan mhux dejjem huwa ta' ġid għalina aħna hekk naħsbu. Ma jiena nista' u x'hekk il-marda jew il-mard li nkun għaddej minnu jiswi li ta' ġejt u x'hekk fir-relazzjoni tiegħi mal-Alla. Għad li forsi jgħaddini minn mument ta' kriżi, però forsi jagħmilni jomli, forsi nkun bniedem superf u jagħmilni jomli, u allura jkun għamil li ġid kbejr. Forsi nissel fija spiritu ta' talb, u allura jagħmel fija ġid kbejr. Eżis ħuti. Però jekk nitolbu lill-missier jagħmilni nixbaħ lil Ġesu b'umiltà, jekk nitolbu li nkun nisrani ta' veru, il-missier dik il-ħaġa żgur li jagħtihili. Jew għalhekk eżis ħuti fit-talb tagħna. It-talb mhux esperjenza faċli ta'. Ara ma naħsbux li t-talb sempliċement toqgħod lablab biex nkun niżbaljaw bil-kbejr. It-talb huwa relazzjoni ma' Alla inviżibbli li ma jidhirx li mhux dejjem nifhmuh, però dejjem iħobbna. U li dan jridu nżommu f'moħħna li l-Alla mhux dejjem nifhmuh, imma Alla dejjem iħobbna. U allura jekk nitolbuh, Alla żgur jagħtina dak li hu verament ta' ġid għalina. Kjoġobkom nqumu bil-wieqfa. Il-mulej jinkoraġġina biex inkunu dejjem fiduċjużi fih. Nitolbuh dak li għandna bżonn lesti li nagħmlu dejjem ir-rieda tiegħu. Għall-Knisja sabiex tqiegħed il-fiduċja tagħha mhux dak li tagħmel ma biss fil-mulej Ġesu imsallab u rixu xtat. Nitolbu ismana għal bnedmin ta' rieda tajba sabiex ma jaqtgħu qatt qalbhom jagħmlu l-ġejt u ma jitfixklux minħabba l-ħażen tal-oħrajn. Nitolbu għal dawk li huma fid-dubju jew iħossuhom sfiduċjati sabiex fil-kelma ta' Alla isibu l-qawwa u l-kuraġġ li għandhom bżonn. Nitolbu għalina hawn miġbura sabiex bid-dawl tal-Ispiritu Santu narfu dejjem is-sewwa u nwettquh. Nitolbu għalina wkoll biex fit-talb tagħna l-ewwel qabel kollox nitolbu li nersqu dejjem lejn Ġesu li nkunu nsara veri. Nitolbu fuq kollox li l-mulej jagħtina dak li jenna biss nersqu lejn il-ħajja ta' dejjem, ma nitbedux u xekk minnu u mill-ħajja ta' dejjem u bedna minn dak kollu li bedna minnu u bedna mill-ħajja ta' dejjem, għax dak hu l-importanti ta' bilħaq. L-affarijiet l-oħra ma kollha sekundarji. Min qalbna nitolbu wkoll għall-anzjani, għall-morda, għall-persuni bi bżonnijiet speċjali u dak li jieħdu ħsiebhom ħafna minnhom li jsegwu dil-quddiesa. Nitolbu għal dawk li jitolbuna nitolbu għalihom u għal dawk kollha li jeħtieġu it-talb tagħna. Fiskiet il-mulej nofrulu it-talba personali tagħna. U Alla missier li bat fuq il-Knisja l-Ispiritu Qaddis tiegħek biex iwassal sa tmiem l-opra tal-fidwa, imliena bil-qawwa tiegħek u għamil minna xhieda awtentiċi tal-imħabba ta' Kristu li miegħek jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin noffrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan il-mawludit ikollna sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-imbit li qegħdin noffrulek frott tad-dielja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna qum li wniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin noffrulek. Naddafni mulej mill-ġuniti u d-drub tiegħi jaffili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-missier li jista' kollox.
ilqa' mulej l-offerti għas-sagrifiċċju mwaqqaf b'ordni tiegħek u kompli fina l-emil ta' fidwa billi tqaddisna b'dawn il-misteri tas-sema li aħna qegħdin niċċelebraw bħala għaddejja tiegħek bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfew qlubna l fuq niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej missier qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu f'idi ħajja, nistqarru l-qawmin tiegħu u b'tama sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisejn u l-anġli kollha infaħruk u intennulek bla għeda. Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddejs tas-sewent mulej, int lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien sejjenata biex minn raj ħibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l-dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmejn kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu lill-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għarru ħoħtna Antonja Butiġieġ. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza, Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġus tagħha San Ġusepp, mal-appostu bil-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Tlieta huma l-affarijiet eżiskuti li l-mulej jagħtina żgur jekk nitolbuh. Il-fidi, jiġifieri nikbru fir-relazzjoni tagħna miegħu, it-tama, jiġifieri t-tama fil-ħajja ta' dejjem li dak kollu li jressaqna lejn il-ħajja ta' dejjem u taġi għalina. U dak li jbegħdna mhux taġi għalina, għax il-bqija kollox jgħaddej, u xek. U t-tielet l-imħabba l-iktar waħda importanti jeżiskuti li nħobbu lilu u nħobbu lil xulxejn. Dawk jagħtihomna żgur Alla. Ejjew fil-waqt ngħidu talba tal-missierna nitolbuh jagħmilna rġiel u nisa ta' talb.
Hekk li l-Alla ta' bilħaq nitolbuhomlu dawn il-fidi, it-tama u l-imħabba. Ngħidu flimkien, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi salvnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrid, iżda eħlisna mid-deni, eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija stimula li jint trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkun jiswew lilna. Issa nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja tina l-paċi. U lej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem għad-dejs tiegħek, eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidej lajn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninferet minnek. Dan hu l-ħaruf Talla, dan hu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda ngħid kelma waħda u ruħi tkun mfejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja li dejjem għamlu. Hekk kif għandna l-Ġesu ġo fina llum, ejja nitolbuh biex nifhmu
li hu dejjem jagħtina dak li hu liżjed importanti. Dak li hu ta' din il-ħajja u li llum jew għada rridu ninfirdu minnu anke l-istess saħħa fiżika, ma nistgħux nibqgħu għal dejjem mhux hekk. Importanti imma sekondarju. Nitolbulu ma niduru mulej inti taf x'inhu l-aħjar. Jekk is-saħħa tfisser li jiena Alla ħares qatt ninferet minnu għal dejjem, x'tiswa? Allura nitolbuh bil-qalb il-mulej jekk li nkunu rġielu nisa ta' talb, dak għandha bżonn id-dinja tal-lum. Irġielu nisa ta' talb. Irġielu nisa li jarfu li rida tiegħu hi l-ikbar ġid tagħna. Ekk, u nitolbuh bil-qalb. Ħanqumu bil-wieqfa u ngħidu ruħ ta' Kristu qaddisni, ġisem ta' Kristu salvani, dem ta' Kristu ħeġġiġni, ilma tal-kustat ta' Kristu aħsinni, passjoni ta' Kristu sabbarni, o Ġesu ħanin ismani, fil-pjagi tiegħek aħbini, tħallini qatt ninferet minnek, mill-għadu ħażin ħarisni, fis-sija ta' mewti sejjaħli, ġewwa ħdanek il-qani biex mal-anġlu l-qaddisin tiegħek nfaħħrek għal dejjem ta' dejjem. Ammen. Nitolbu. Għatina u Alla li tista' kollox li s-sagrament li biħt qarbinna ikun l-ikel u x-xorb tagħna biex ninbidlu f'dak li aħna nirċievu bi Kristu siedna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom il-koll.